سينيوري نسمي لكم الاكم عن فوغرام ميهور تا فلوسا كلوم سير نبداو بلي نتكلمو فتيت شاتي جري بيش نراو شاتي جري فتيت في سوي انترناسيونالي ما لول مستيدن تانا غلان مفسود غلان نسلم لك ونلقاك الفوغرام غلان كيف فات الانتردوزيون نشتاق للوم ناتو هارسا شاتي جري فتيت في سوي انترناسيونالي شاتي جرو هفنا موفيمنتي مش حزين اتنا راو الاكونوميا جلوبالي ادا تادتا على سيتواتسيوني جودة من وراء الباندمية li kif għaddejjem għaxadna fil-pandemija. Forsi tgħidilna ftit dwar il-reazzjonijiet fl-attività ekonomika? Ikun ikolet, fil-fatt il-pandemija għadha iddur magħna pratikament fl-akbar ekonomiji fid-dinja, kemm fl-Ewropa, kemm fl-Amerika, fejn il-każi qegħdin jiżdiedu. Però qed naraw ekonomiji jadattaw biex ikun jistgħu jibqgħu joperaw tanqas kif jistgħu. Minkejja dan it-tfixkil qed naraw statistika li hija pjuttost inkoraġġanti, speċjalment fejn tidħol il-manifattura. U l-manifattura hija kruċjali għax tagħti indikazzjoni tajba fuq il-konfidenza tal-konsumatur li kemm darba nsemmuha kemm hija importanti f'dan ir-rikupru ekonomiku. Fil-fatt il-bejħ kummerċjali statistika wkoll kienet pożittiva ħafna kważi salħaq livelli li spiċċa bih is-sena l-oħra. U dan ikompli forsi jagħti sosten il din ir-reazzjoni. Jekk iħarsu ftit li jfiguru wkoll fuq il-prodott gross domestiku qed naraw tbassir fejn qabel kuna naraw tnaqqis tal-prodott gross domestiku ta' 6%, illum qed naraw tnaqqis ta' 4.5% li hija wkoll tagħti iktar kuraġġ għax-xhur komplement tas-sena. Is-settur tas-servizzi li għadu qed jiġi impattat minħabba natura tiegħu minħabba l-mod kif qed ngħixu, dak għadu ma kienx hemm dik ir-reazzjoni. Però minnaħa tal-manifattura hemmhekk qed naraw reazzjoni tajba ħafna. Taħseb li din l-attività tiġġustifika l-livelli ta' suq internazzjonali? Ekku, sa ftit xurilu ħafna analisti kienu nkwetati li kienu biss il-Bank Ċentrali li qed iżommu dan il-livelli fis-sfiq internazzjonali. B'dan l-aħħar żwolġiment se tgħid fis-statistika ekonomika tagħti sosten il din ir-reazzjoni. Ħad tkun kruċjali ir-ritmu ta' dan din ir-reazzjoni biex insostnu daw il-livelli illi qegħdin fihom. Semmejt li kien hemm xi setturi li kellhom reazzjoni pożittiva aktar minn dak mistenni. Forsi tgħidilna li ma huma dawn is-setturi li kellhom di l-pożittività fihom u għaliex dawn jagħtu indikazzjonijiet tajba l-irkupru ekonomiku. Minn barra s-settur ta' teknoloġija li semmejni diversi drabi wkoll li kien wieħed mir-rebbieħa se tgħid ta' din il-pandemija għal mod kif qed naħdmu. Hemm setturi, issa qed ikun hemm setturi oħrajn bħal dak tal-materja prima u dawk industrijali li joħolqu li qegħdin fis-settur tal-kostruzzjoni, dawk li joħolqu l-makkinarju. Dawn huma direttament sinjal dwar l-andament ekonomiku. U dawn ukoll f'dawn l-aħħar tliet xhur speċjalment raw reazzjoni pjuttost pożittiva. Minnaħa l-oħra ovvjament is-settur tat-turiżmu minkejja dan l-iżvilupp għadu jibgħat minħabba min-nuqqas ta' vaċċin. Dak is-settur forsi hu l-iktar li ħajkun jiddependi mill-vaċċin. Però setturi oħrajn li semmejna kellhom reazzjoni tajba u dak ukoll huwa sinjali ieħor tajjeb. Issa hemm x'taħseb li kienu l-fatturi li waslu għal dan l-irkupru fil-bejħ kummerċjali? Ekku, fil-fama tiegħek kien hemm żewġ fatturi. Il-fattur tal-Bank Ċentrali li kuna diskutejniet fil-programmi oħrajn, illi sostna sistema finanzjarja biex fl-aħħar mill-aħħar tkun tista' sellef forsi l-azzjendi differenti biex ikomplu l-operat tagħhom mingħajr ma jsibu diffikultajiet. Minħa l-oħra mbagħad daħlu l-gvernijiet prinċipali jekk insemmu forsi il-gvern Amerikan illi approva pakket ta' $2 trillion fosthom miżuri bħalli bagħtu ċekkijiet ta' $1,200 għal min jaqlinqas minn 75,000 fis-sena illi għenu ħafna biex jistostu twixxu l-inkam li forsi naqas matul il-pandemija. Minħa l-oħra l-Unjoni Ewropea ukoll pakket ta' €750 billion illi kien ukoll
ta' sinjal pozittiv fil-ekonomija u anka l-konsumatur li ovvjament huwa kruċjali f'kull ekonomija biex insostnu din dan l-rikupru ekonomiku. Issa jekk nistgħu ngħidu li fattur li ħa jiffattwa suq is-swieq, skużawni, internazzjonali qabla dubju l-elezzjoni fl-Amerika li ħatkun f'Novembru li ġej. Lejn xiex ser ikun qed iħares is-suq fix-xahrejn li ġejjin? Ekku, l-elezzjoni Amerikana f'kull sena li tiġi dejjem ikollha prominenza minħabba ovvjament id-dinamika tal-ekonomija Amerikana u l-impatt tagħha fuq is-swieq. Din is-sena forsi eżattament. Din is-sena forsi kienet daqsxejn wara l-kwinti minħabba li ġara fil-pandemija, però issa ovvjament li qed tersaq viċin ħa naraw is-suq milli jibda jara l-fatturi differenti li se jkunu qed joħorġu bihom iż-żewġ kandidati Donald Trump u Joe Biden. Fil-fema tiegħi l-aktar punt kruċjali se tkun il-kummerġ globali biex nagħtu ftit stampa ċara l-Amerika għandha deficit kummerċjali. Ġifieri, tixtri minn pajjiżi differenti anqas mill-pajjiżi l-oħrajn jixtru minn għandha. Rajna l-amministrazzjoni Trump li tkun pjuttost aggressiva, speċjalment fir-rigward ta' Ċina u li tħolqod volatilità kbira fis-swieq, speċjalment fl-2018 u anke fl-2019. L-istrateġija mhux mistennija tinbidel ħafna kemm miżewġ kandidati, però Biden huwa mistenni li jtejjeb relazzjoni tal-Amerika ma' Kanada li hija parti importanti għall-kummerċ globali u anke l-Unjoni Ewropea. Fil-fatt issa jekk imorru fuq l-Ewropa qed naraw li Brexit qed terġa' tiddomina l-aħbarijiet fir-Renju Unit kif ukoll fl-Ewropa. Fil-fatt l-aħħar żviluppi qed ikollhom impatt fuq is-swieq rispettivi, x'impatt jista' jkollhom ekonomikament? Erba' snin wara referendum ta' Brexit prattikament għadna nkarkru bil-sitwazzjoni ta' Brexit. Prattikament l-Ingilterra ħarġet mill-Unjoni Ewropea politikament fl-aħħar ta' Jannar. Però issa għaddej tranzizzjoni ta' sena fejn tiġi maqbul il-mod kif se jkunu qegħdin jinnegozjaw bejniethom iż-żewġ partijiet. Fuq dan hemm jidher li għad m'hemmx qbil u għadna l-bot għalkemm id-data tersaq dejjem qrib. U data meti sabiex imma? Hija f'Jannar ta' l-2021, jiġifieri prattikament erba' xhur oħra. Prattikament Ingilterra qiegħda tipprova tippressa biex ikollha kundizzjonijiet simili għall-aċċess fis-suq Ewropew bħalma kellha meta kienet membru fil-waqt li l-Unjoni Ewropea qiegħda ovvjament tgħid isma'. Jekk ma tkunx membri qed ikun hemm konsegwenzi anke fil-kummerċ. Iż-żewġ partijiet għandhom tistgħu jibżgħu li xulxin għax qed ngħidu importanti għall-ekonomija ta' xulxin. Bla dubju iktar ma tersaq qrib id-data ta' Jannar ta' sena d-dieħla iktar is-suq ħajkun qiegħed jivvaluta dak il-fattur ukoll. Għax jista' jkun spiċċaw no deal. No deal Brexit li temmru spejnieħ ħafna wkoll fis-matul din is-sena.